L-Ingliżi għandhom espressjoni illi jisimha saved by the bell. U meta tanalizza l-logħba Parma Inter li għandna kemm rajna, ċertament li din l-espressjoni hija adattata eżatt għal dak li rajna llum fit-Tardini. Logħba illi kolli nammetti l-Inter għamilna wirja orribli, wirja diżastruża, speċjalment fl-ewwel taqsima fejn Parma inħoss li kienu fil-vantaġġ mod meritat, iżda mbagħad il-bidliet li saru fit-tieni taqsima dawru l-istorja sakemm fl-aħħar 5 minuti l-ewwel Devra jlaqtu b'wiċċu u tefgħu ġewwa u mbagħad skurja il-gow madwar 70 sekonda wara Alessandro Bastoni, il-difensur ċentrali. U l-azzjonijiet ġew minn bidla li saret mill-coach it-tant kritikat f'dan l-aħħar ġranet, nammetti anke minnu wkoll Antonio Conte meta daħħal lil Victor Moses fl-azzjoni flok wieħed mill-iktar players skarsi li hemm fis-Serje A. Antonio Candreva. Candreva li għal darb'oħra kellu tort fl-azzjoni tal-gowl il għaliex kien tard ħafna fuq Gervinho. Candreva li għandi ġen biex jispiċċa l-istaġun ħanibatu l-barra u nibatu l-barra bid-daqqiet tasiq għax mhuwiex plejer ta' Inter. Kien min il-klabb għalli jisma' il-Candreva nżommu riserv, le, laqqas riserva ma rridu. Jekk inti trid tirbaħ il-kampjonat, jew trid almenu tiġġieled għall-kampjonat, ma tistax tiġġieldu b'Candreva, ma tistax tiġġieldu b'Gagliardini, ma tistax tiġġieldu bi-plers ta' dik l-iskarsezza. Gagliardini llum kien mhux ħanejt kien ingwardabli ma kellux logħba tajba laqqas. Ma tistax tiġġieled għall-kampjonat dawk it-tip ta' plers. Imma, insomma, Oswald Etenzuel Devraj salva l-logħba b'dak il-gowl li għamel, għax illum Devraj ukoll kellu logħba ikolli nammetti li kienet logħba f'ira. Lukaku sfortunatament kien inesistenti, imma jekk il-Romelu inti setteħ il-blalen, mu issa jiskurja. Inutli issa ssib xi għax Lukaku m'għamel xi ħafna paroli fil-vojt li Lukaku trid titimgħu inkella għal xejn. U llum ħankun onest, aqqas Eriksen ma ġobna ħafna, kellu logħba naqra sottotono fil-fatt huwa plejer li intih il-vot ta' 5.5. Oħra li tista' tgħidha ċertissimo wara daż-żewġ logħbiet li rajna kemm niddependu minn Marcelo Brozovic. Brozovic huwa tista' tgħid il-playmaker li għandna bżonn u nittama li ma jdumx ma jirkupru mill-inġeri li għandu għaliex in-nuqqas tiegħu qiegħed jinħass u qiegħed jinħass bis-serjetà. Almenu Oswald Etenzuel żammejna l-4 punti vantaġġ li kellna fuq l-Atalanta, tawwanna l-vantaġġ fuq ir-Roma l-13 wara li llum il-Milan nagħmlulna pjaċir għal darba swieħ għal xi ħaġa u rebħu kontra ir-Roma. Issa nistennew nhar l-4 fis-7:30 għall-partita illi għandna kontra Brescia ġewwa San Siro. Logħba fejn ħankun onest. Trid tagħmel ftit turnover kontra t-tim tal-aħħar, imma naħseb kemm plejer li forsi nipprova nserraħ din id-darba huwa propju il-ħanżir, il-Lukaku, biex anke mbagħad tal-logħbiet oħrajn ikun iżjed disponibbli u forsi ikun iżjed frisk. Ma jiddispjaċinix ikolli nibda il-Sanchez nhar l-erba' għalkemm Lautaro llum kellu wirja oħra f'ira. Lautaro moħħu
Lautaro nemmen li moħħu diġa qiegħed Barcellona jiġifieri. Però Sanchez zaħal tajjeb illum. U nikkonsidra nibdih nhar l-erba' nuħu riskju ħansa jieħdu kalkulat u nibda d-duwa Sud Amerikan fuq quddiem. Imma għall-inqas illum nistgħu naqdu naqra iżjed kuntenti illi irbaħna logħba li kolli nammetti ma kellniex nirbħu. Imma bħalma dejjem ngħid da ċirkostanzi kif u come ma jinteressanix l-importante è vincere. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik għal iżjed kontenut ta' kreattività kif ukoll video logs. Nfakkarkom li l-ġimgħa d-dieħla wkoll se tibda il-Formula 1 għal daqstan se jkollna diversi video logs relatati mal-post qualifying u post race. Apparti ovvjament il-video logs ta' wara l-logħbiet tal-Inter. Kontenut ġurnalistiku fuq Facebook, inkitbu hemmhekk ukoll, klik jekk għadkom ma ktibtux. Il-ġimgħa d-dieħla ħajkollna announcement x'inħabbru u live gaming inkitbu fuq Twitch, l-istazzjon ta' Twitch, klik u bħalma dejjem ngħid wara dawn it-tliet affarijiet li tridu tagħmlu, għamlu li xjaten tridu. Il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.